Intant il-Parlament l-lum qabel illi id-deputati ill fu mix-xogħol tal-Kamra qabel il-ħin sabiex iwasslu messaġġ ta' unità f'dan il-jum importanti. Kien il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek li talab il parlament jaġġorna fis sitta neqsin kwart ta' filaxija biex bekk il-deputati jattendu għal-Uddis li saret aktar tard. Dan kellu jkun messaġġ ta' rispet lejn il-familja ta' Dafni Karwana Galizja. Inna l-gvern qablet ma' din il-proposta li għamil il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek għal illi dan huwa moment li pala pajis manna ninsew għat u jum illi fih jitfakkar fil bżonn illi jitħarsu il-ġurnalisti u l libertà tal-informazzjoni.